F'wieħed mill-iktar perjodi sħan tas-sajf ta' din is-sena, diversi residenti f'Malta u Għawdex reġgħu tħallew mingħajr provvista tad-dawl għat-tieni lejl konsekuttiv. Bejn il-ħamis u l-ġimgħa f'Għawdex numru ta' lokalitajiet reġgħu spiċċaw fis-sitwazzjoni tal-lejl ta' qabel. Fost il-lokalitajiet Awċin illi reġgħu spiċċaw bla dawl kien hemm is-Sannat, Munxar, Xlendi u Fontana. Daw wara li fil-lejl ta' qabel numru ta' lokalitajiet Awċin fosthom il-Munxar għamlu minn tal-inqas 10 sigħat mingħajr dawl wara ħsara f'kejbil li jagħti mis-Sannat tal-Munxar. Sa dan it-tant l Malta konfermati li anke f'Malta għal sigħat twal diversi lokalitajiet kienu bla dawl. Fil-fatt kawża ta' ħsarat f'xi kejbil partijiet minn Birkirkara, Santa Venera, Imsida u Swatar il-lejl li għadda kienu mingħajr provvista tal-elettriku għal iktar minn 5 sigħat bejn nofs ta' bil-lejl u l-4 ta' filgħodu. U daw wara li fil-lejl ta' qabel numru ta' lokalitajiet fin-naħa t'isfel ta' Malta ukoll għamlu ħin twil mingħajr dawl.